Kien 16 ilu meta twaqqaf id-Direttorat tat-Tagħlim tul il-ħajja bl-iskop li jsaħħaħ l-edukazzjoni għal dawk li jixtiequ jtejbu l-ħiliet akademiċi tagħhom jew għarfien fuq suġġetti li qatt ma kellhom iċ-ċans li jistudjaw meta kienu iżgħar, anke dawk ta' snajja. Is-sibt li għadda ġiet organizzata Open Day fiċ-ċentru tat-tagħlim matul il-ħajja fl-Imsida fejn bosta persuni attendew biex isiru jafu aktar dwar l-opportunitajiet edukattivi disponibbli għall-adulti minn 15-il sena l fuq. Il-viżitaturi kellhom iċ-ċans jiltaqgħu mal-għalliema, jipparteċipaw f'attivitajiet u jirreġistraw għal korsijiet li se jibdew f'Ottubru li ġej. Il-korsijiet ivarjaw minn suġġetti bħal matematika, Ingliż, Malti u diversi lingwi sa tagħlim bħal tissir u ħjata. TVM News tkellem ma' Grazio Grixti, direttur tad-Direttorat għat-Tagħlim tul il-ħajja. Dis-sena ħinvestu ħafna fi STEM subjects, xjenza, teknoloġija u diversi oħrajn. Konna korsijiet fil-għodu flaxija kemm fil-klassijiet u anke online. U għanna madwar 70 suġġett u jkollna il-fuq minn 450 korsis matul is-sena. Is-sena aħna applikaw ma' 8500 persuna. TVM News iltaqa' ma' persuni li ta' kull sena jkomplu korsijiet differenti biex ikapru l-għarfien tagħhom. U anke ma' min għall-ewwel darba ser ikunu qed jingħaqdu ma' eluf ta' studenti oħra. Kemm il-darba ħadt lezzjonijiet differenti bħal ġilħat cake decorating class, bitzilla, crochet u anke interior design u llum iddeċidejt li niġi biex nara l-workshops ta' lezzjonijiet li għadna qatt ma ħadd. U kif jiftħu l-applikazzjonijiet vera nixtieq li napplika fosthom tħalt interior design u hemm ukoll reading tħalt għalihom personali għalissa, però ovvjament ma nafx il-qudiem forsi eventwalment jista' jkun ukoll professjonali. Iċ-ċentru għat-tagħlim matul il-ħajja joffri ċ-ċans lil kull minnu interessat jerġa' jibda jistudja sabiex jiftaħ orizzonti ġodda u jżid mal-ħiliet tiegħu. L-applikazzjonijiet tas-sena skolastika li ġejja jiftħu fl-ewwel ta' Lulju u jagħlqu fit-8 ta' Awwissu.